il maltin u l-Awċin saru jisifru aktar minn darba fis-sena skont informazzjoni li jenatat mill aeroport Internazzjonali ta' Malta. l loħrajn dan għazdribuji tal-fat li dan il-settur wara r-kubru b'saħħtu fl-aħħar sena skont ċifri maħruġa u mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l nissu Dan kollu kien analizzat mill-gazzetta kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-ħadd li għamlet l-ammont ta' Maltin li sifru fl-aħħar żewġ kriżijiet internazzjonali. Jiġifieri dik li għaddejjin l tal-pandemija u l-konflitti internazjonali li faqqaw fl L-Nissow għal li s-safar minn Maltin fl ewwel disa xhur ta' din is-sena, minn Jannar sa' Settembru, laħa l-595,717 il persuna dan ifisser li bħala medja kull residenzi fermin tal-inqas darbo f'dan il-perjodu. Din iċ-ċifra hija ekvivalenti għal żieda sostanzjali ta' 174.232 persuna aktar li sifru fl-ewwel disa ta' din is-sena minn dawk li sifru fl-istess periodu s-sena li għaddit. Il-gazzetta kulħat għablet dawn ċifri li jittieħdu fl-isfond ta' sfid internazjonali kbar marrata ta' safar fl-istess fasċa fil-krizi finanzjarja tal-2009 me jusa li kienet 10 darbit iżar minn dik tal-axħar snin. Għonek jirriżulta li bejn l-2008 u l-2009 il-safar mill l u lawxin kien fil b'1% tnaqis ta' kważi 2000 persuna inqas li sifru meta kienu bis 229.000 u 664 persuna li sifru dan ekwivalenti għal inqas minn 40 fil ta' dawk li sifru din is-sena. L-infim il-Maltin u kol zdit għif kif b'mod kollettiv dan qabel 9 biljun euro medja ta' kter minn 900 euro kull persuna. Fis l aħħar amministrazjoni nazjonalista l-infim totali kien inqas minn 200 miljon euro inqas minn 500 euro fin minn kull persuna. Xejra simili kienet espressa m statistika dwar kemm il-popolazzjoni Maltija ta' Fordja li sifer ir jirriżulta li dawk li ma jaffordjawx minn tal-in safra fis-sena naqsu kważi bin-nofs minn 64% tal-Maltin fl-2009 għal 33 tal-Maltin din is sena Il-kulħat ta' din id differenza drastika f'dawn iż-żewġ periodi għal aspetti diversi mid differenzi fil-politika li ġiet adottata mill-aħħar Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lawrence Bonzi għal dik tal-gvern laburista prezenti imexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela. Il-kulħadd fakret ukoll kif l-amministrazzjoni ta' Gonzi kienet ifutat bil qalbi biex il-kontijiet ta' dawl għal kuntrarju ta' sosten li esperjenzaw il-familji mal-tejn u fi fis sussidi tal-prezzijiet tal-enerġija fl-aħħar xhur ta' gvern laburista.